F'temp ta' ġimgħa kellna l-ammissjoni tal-Prim Ministru Robert Abela u tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn dwar il-falliment fid-deal ta' Stewart Healthcare u l-bejgħ ta' 3 sptarijiet. U issa ingħaqad magħhom il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana illi mat-Times saħaq li Stewart mhux qed jilħu l-livelli mistennija. Fi kliem sempliċi, il-persuna li jmexxi l-Gvern, il-persuna li jmexxi s-settur tas-saħħa u l-persuna li jħossib il-finanzi tal-pajjiż qed jaqblu li dan id-deal hu wieħed ħażin u li qed jisraqna. Iżda, fl-istess ħin qed jibqgħu jaqblu li jarmu l-miljuni mill-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin għal deal li minnu maħniex nieħdu dak li qed inħallsu għalih. Mhux talli hekk, talli Abela, Fearn u Caruana filwaqt li jafu l-Stewart mhux qed jonoraw il-kuntratt għażlu li jżidu n-nefqa s-sena d-dieħla b'20 miljun euro biex bekk għal deal fallut issa se nħallsu 70 miljun fis-sena. Meta tkellem ma' Times of Malta, il-Ministru tal-Finanzi qal li għalkemm saru xi xogħlijiet fl-isptarijiet kellu jsir aktar u saħaq li hemm evidenza ta' xi xogħlijiet iżda mhux dak li wieħed kien qed jistenna. Clyde Caruana saħaq li ta' Stewart iridu jagħmlu l-investiment, jonoraw il-kuntratt u jiddeċidu x'se jagħmlu. Fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll li Robert Abela u Chris Fearn ilhom jafu sa mill-2019 li qed nisterqu u ħallew dan id-deal ta' 3 sptarijiet ma' Stewart Healthcare fis-seħħ. Il-Gvern Laburista ta' l-isptarijiet Karen Grek, San Luqa u l-Isptar Għawdex lil Vitals Global Healthcare fl-2015, kumpanija li ma kellix esperjenza fil-qasam tas-saħħa. Wara li l-Labor nefaq il-miljuni u ma sar xejn, għadda dan id-deal lil Stewart Healthcare fl-2018. Suppost l-affarijiet kellhom jimxu għall-aħjar iżda minkejja li żidna n-nefqa, l-investiment mill-barranin baqa' qatt ma wasal. U biex il-borma tkompli titħawat, fl-2019 il-Gvern kien ivvinta deal ieħor ma' Stewart din id-darba klawsola li tajt li jekk Stewart jitilqu mill-ftehim anke minn jeddhom, il-Gvern Malti irid iħallas 100 miljun euro. Fl-aħħar ġimgħat, Bernard Grech flimkien ma' Adrian Delia resqu protest ġudizzjarju li jżomm responsabbli lill-Prim Ministru u l-membri kollha tal-Gvern talli qed jibqgħu ċassi quddiem din is-sitwazzjoni. Dan filwaqt li Adrian Delia ilu għal dawn l-aħħar snin b'kawża li għadha għaddejja fil-qrati biex dan id-deal jitwaqqaf minnu fih. Intant dwar din l-aħħar storja żvelata mit-Times, il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'messaġġ lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana saħaq li hu jrid jiddeċiedi x'se jagħmel il-Gvern u għandu jtemm il-kuntratt issa. Bernard Grech saħaq li Caruana jaf li Stewart ma jistgħux jonaraw il-kuntratt kisruh mill-ewwel jum u madankollu se jtihom 70 miljun euro oħra. Aħna se nerġgħu nħallsu għan-nuqqasijiet tagħhom li għandek tagħmel u li tħasser il-kuntratt u tingħaqad mal-kawża tal-qorti biex tagħti lura lill-poplu l-isptarijiet ta' Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif minflok jagħmel dan, il-Gvern qed jibqa' jiddefendi l-kuntratt fil-qorti, jappoġġja l-kuntratt permezz tal-budget u jgħid li l-ballum jinsab f'saqajn Stewart.